Waqt konferenza nazzjonali ffukata fuq ħaddiema li jaħdmu bix-xift ġie diskuss l-impatt fuq is-saħħa u s-sigurtà f'tipi varji ta' xogħlijiet atipiċi. Waqt li intervjena f'din il-konferenza u anke fil-kuntest ta' domanda dejjem tikber għal servizzi 24 siegħa kuljum, il-Ministru responsabbli Jonathan Attard sostna li wara kull servizz hemm ħaddiema li jaħdmu b'sigħat twal biex jaqdu pont ta' servizzi għall-komunità u ppreżenta diversi miżuri konkreti li ttieħdu matul l-aħħar sena fosthom iż-żieda sostanzjali fl-ispezzjonijiet tal-OHSA li laħqu aktar minn 23,000 li 92% minnhom twettqu b'mod proattiv u għaldaqstant l-iskop preventiv qed ikompli jissaħħaħ. Enfasizzaw wkoll dwar il-bidla importanti fil-politika nazzjonali fejn għall-ewwel darba ir-riski psikosoċjali bħal stress u burnouts ġew integrati formalment fil-qafas regolatorju. Qed nittrattaw l-aspett marbut ma' dawk il-ħaddiema li jaħdmu fix-xift li hija realtà f'pajjiżna kif inhi fl-Ewropa kollha u għaldaqstant irridu nassiguraw li pajjiżna jkompli jieħu d-deċiżjonijiet, jkompli jiżviluppa dan is-settur b'tali mod li nassiguraw li l-benesseri tal-ħaddiema tagħna mhux biss fiżiċi, manka mentali tal-ħaddiema tagħna jibqgħu jiġu salvagwardjati. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, Dr. Josien Kutajjar, sostniet li x-xiftu meqjus minnu nnifsu bħala riskju tax-xogħol jew occupational hazard għal ħaddiem jew l-operat li jkun qed jaħdem fihom. Din kienet l-ewwel konferenza tat-tip tagħha fejn ġie diskuss mal-imsieħba kollha dawn l-effetti negattivi li jista' jkollu ix-xift sabiex nibdew ukoll aħna nindirizzaw dawn l-isfidi.